Bosta drabi lil Dunkarm narawh f'ritratti bojot u suwed, fix-xjuħitu u bħarsa mitlufa fil-bot. Biss, Dunkarm kienu kol tifel żgħir li jiġġerra fit-toroq jilab ma' sħabu. L-awtriċi Rita Saliba tpinġilna stampa kolorita ta' Dunkarm bħala tifel fil-ktieb bit-titlu Karmenu, it-tifel li sar poeta. Dunkarm Sajla twilet fit-18 Ottubru tal-1871 f'Ħażebbuġ. Missieru, Filippu, kien ibaħħar ta' spiss biex jgħajjex il-familja u tfajjel Karmenu għatta tfulitu mommu, Nunzjata. Trabba fl-ambjent tal-kampanja żebbuġija fejn tgħallem iħobb il-ħlejjaq, ir-raba u n-natura. Ta' 7 snin daħal l-iskola tal-gvern fejn kemm l-għalliema kif ukoll sħabu kienu jsejħulu Karmenu. L-istorja hija ta' tifel kien jgħix f'ambjent rurali ħafna, Ħażebbuġ, kellu għal-qalbu ir-raba, in-nies li trabba magħhom sempliċi, baqgħu għal-qalbu ħafna anka f'termini li anka fil-poeżiji tiegħu ħarġu ħafna dawk it-termini li kienu jużaw dak il-kliem, il-pajżaġġ, id-deċiżjonijiet li kien jieħu, l-alliem tiegħu li kien jinkoraġġih u l-alliema tiegħu u anke meta mbagħad eventwalment sar qassis li kien preżenti l-alliem tiegħu waqt iċ-ċerimonja. U l-ħajja tiegħu kif sar poeta u kif beda jikteb bil-Malti għax Dunkarm mhux minn dejjem kien jikteb bil-Malti, però dejjem kien jikteb dwar l-għaqda, dwar il-sin pajjiżna, kien iħobb ħafna l-art weridu. U għalhekk huwa l-poeta nazzjonali, mhux għax sempliċiment kiteb il-kliem tal-innum Malti. Ħassejt ħtieġa li nikteb dwar Dunkarm, it-tifel dwar Karmenu, biex nippreżenta ritratt li tfal. Li dan il-poeta xi darba kellu tfulija li bħali u bħali kellu il-ħbieb tal-iskola u l-ħbieb tal-logħob u li kulħadd kien isejjaħlu Karmenu. Kont issibu minn ta' quddiem waqt xi logħba ballun. Wieħed mill-għalliema, Roger Dimek, kellu biċċa xogħol biex jiġbor l-itfal lura fil-klassi wara l-ħin tal-mistrieħ. Karmenu minn dejjem kellu lil raħal twelidu għall-qalbu. Ta' 11-il sena kellu ktieb miktub bit-Taljan. Dan kien mimli bil-ġrajiet ta' Ħażebbuġ. It-tfajjel Karmenu bil-kemm ried jitilqu minn idejh, kemm qraħ bil-qalb. U kemm ħolom bwit irda wiet li jinsab fl-inħawi ta' Ħażebbuġ. Xi darba nixtieq nikteb dwar dan il-wiet hekk sabiħ, ħaseb it-tfajjel. Ta' 14-il sena Karmenu daħal is-seminarju minuri fil-Furjana, fejn għadda sentejn jgħix ma' studenti sħabu l-bogħod mill-familji tagħhom. L-għaqal u l-valuri li għadditlu ommu Nunzjata għenu biex Karmenu jażel li jidħol qassis. Sentejn wara, beda l-istudji tiegħu fis-seminarju Maġġuri. Biex wasalt għal din il-pubblikazzjoni, ir-riċerka tilha parti importanti ħafna. Fi ktieb biografiku bħal dan, rid noqgħod attenta x'ninkludi u x'ma ninkludix, qatt attenta ħafna li dak li nħalli barra, ma nħallix barra avvenimenti importanti u dati, kelli naqra il-kitbiet tiegħu flimkien ma' poeżiji u l-karattru beda jitlaħħam qudiemi li huwa naħseb importanti meta tkun qed tikteb dwar personaġġ. Barra minn hekk li naħseb ħaġa importanti ħafna żammejt f'moħħi l-udjenza li għal min qed nikdbu dan għal etajiet żgħar trid toqgħod attenta il-lingwaġġ li tuża biex ikun jista' jiġi apprezzat u jinqara mit-tfal. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.